5 persuni jinsabu ħilsa mill-vizzju ta' droga hekk kif gradwaw b'suċċess wara snin jattendu programm organizzat mill-Aġenzija Setqa fil-Komunità Santa Marija. Għal din il-gradwazzjoni attenda l-President ta' Malta George Vella flimkien ma' Sinjura Vella. Fid-diskors tiegħu huwa sellem lil dawk li gradwaw u qalilhom li dan mhuwiex l-eluq imma l-bidu ta' ħajja oħra f'waqt iddeskriva din l-okkażjoni bħala ċelebrazzjoni ta' kuraġġ. Fatt illi hawnhekk illejla ċelebrajna il-gradwazzjoni ta' 5 persuni, dan huwa ċertifikat fih innifsu illi hemm mezz kif wieħed ma jibqax jiddependi la mid-droga u laqas mix-xorb. U allura dan huwa messaġġ ta' kuraġġ għal dawk illi għandhom problema u forsi jikkonfondu x'se jagħmlu jekk hux se jirsqu lejn programmi jew inkella se jibqgħu fil-dipendenza li għandhom. Min-naħa tiegħu id-direttur ta' Setqa Charles Sherry qal li din l-okkażjoni hija tassew ċelebrazzjoni minn żewġ aspetti fejn min-naħa hemm 5 persuni qed jibdew bidu ġdid u min-naħa l-oħra hija ċelebrazzjoni ta' xogħol kollettiv illi jwassal għal qan komuni. Huwa sostna li l-Aġenzija Setqa se tibqa' kommessa li tkompli bil-ħidma tagħha sabiex ikollha aktar stejjer ta' suċċess fil-futur. Iċ-Chairperson Kliniku taċ-Ċentru Detox Anna Marija Vella iddeskrivit dan il-jum bħala wieħed ta' ferħ, mhux biss għar-residenti u l-familjari iżda wkoll għall-professjonisti li jkunu qed jistennew jum bħal dan b'tant ħerqa. Fl-istess attività il-kantant Kurt Kalleja interpreta l-kanzunetta Bla Tarf li titratta l-istorja ta' żewġ persuni li ltaqgħu waqt li kienu qed jagħmlu dan il-programm bl-istorja ta' suċċess tagħhom ispiratu sabiex jikteb din id-diska. L-Aġenzija Setqa fih dan il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali tipprovdi assistenza u servizzi fil-promozzjoni tas-saħħa, il-prevenzjoni, it-trattament u riabilitazzjoni lil persuni bi problemi ta' dipendenza. Dan jingħata kemm lilhom u lill-familja tagħhom biex jgħinhom jgħixu ħajja stabbli u jintegraw aħjar fis-soċjetà. Setqa tappoġġja wkoll il-persuni li għaddejjin minn xi vizzju sabiex ibidlu ħajjithom u jgħixu ħajja aktar b'saħħitha u aktar sodisfaċenti waqt li jsiru ċittadini produttivi fis-soċjetà.